Hemm diversi tipi ta' violenza li jsofru il-membri tal-korp. Tista' tkun waħda fiżika u tista' tkun ukoll waħda mentali. L-tnejn huma ebsin. Lill-familjari tagħhom ibagħtu ħafna. Aħna ħanagħmlu minn kollox biex lil Simon nibdew bl-għajnuna tagħna mill-bidu kemm psikoloġika, kemm finanzjarja kollox. Ħajsibna l-ħin kollu. Mhux se noqgħod nidħol f'dettalji, diġà kelli diversi laqgħat biex naraw x'għandha tkun l-istrateġija biex ngħinu lil dar raġel u ħanejnuh.